Il-Malta Today komplit tiżvela dettalji brabta mal-investigazzjoni ta' Capital One li f'Malta kienet taġixxi f'isima kumpanija fiduċjarja bl-isem ta' Baltimore. Wieħed miż-żewġ persuni fit-tmun ta' Baltimore kien il-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenekadami. Fil-ħarġa tal-erba' kien irrapportat li 5,300,000 euro daħlu fil-kont ta' Capital One fuq medda ta' 4 snin, primarjament minn kumpaniji Ċipriotti u Griegi u li iktar tard għaddew f'kumpaniji Ċipriotti oħra. Il-transazzjonijiet permezz tal-Bank of Valletta għaddew fuq struzzjonijiet ta' Baltimore Fiduciary Services biex eventwalment il-bank kien marraf li kien hemm investigazzjoni dwar ħasil ta' flus u l-pulizija talbu dettalji dwar il-kont ta' Capital One. Kien minn hemm li riżulta li Baltimore kienet qed tagħti istruzzjonijiet fuq l-affarijiet ta' Capital One li l-benefiċjarju aħħari tagħha kien Robert Sogea, plejer tal-poker li kien arrestat fuq droga. Fil-fatt kien waqt investigazzjoni fl-Olanda dwar hekk li qamu suspetti ta' ħasil ta' flus. Il-transazzjonijiet li għaddew waslu biex il-pulizija titlob gwida dwar kif se tipproċedi fil-waqt li l-bank żvela wkoll li kien ħareġ karti tal-kreditu lil Sogea u persuni oħra assoċjati miegħu. Interessanti wkoll kif daqqa waħda f'April 2009 il-kumpanija żiedet il-kapital tagħha mal-Malta Financial Services Authority minn 50,000 euro għal 200 miljun euro. Fil-waqt li ta' dettalji ta' 5 transazzjonijiet li kollha jlaħqu mijiet ta' eluf ta' euro jew miljuni, il-Malta Today innotat ukoll kif tul dan iż-żmien kollu Beppe Fenekadami kien direttur. Meta fil-Pulizija Maltija l-fajl għadda minn spetturi investigattivi għal is-superjuri tagħhom, kienu nnutat kif Sogea kien suspettat traffikant ta' droga u li seta' kien qed jaħsel il-flus li jikseb mill-kriminalità. Hemm għamlu wkoll nota li wieħed mid-diretturi ta' Baltimore kien Pep, politically exposed person. Fil-fatt dan il-Pep kien Beppe Fenekadami, assistent parlamentari fil-Ministeru tal-Intern. Ir-rakkomandazzjoni kienet li t-tarif jgħaddi ant l-Europol. Però minkejja dan kollu l-investigazzjoni kienet sospiża, kombinazzjoni wara li tfaċċa isem Fenekadami. Bl-awtoritajiet Olandiżi jispiċċaw ukoll jiddajfu fl-investigazzjoni minħabba in-nuqqas ta' tarif minn Malta.